Id-deputat Prim-Ministru Louis Grech qal il-Partit Laburista sar il-parti ta' kredibilità għaliex qiegħed iwettaq dak li wieħed fil-manifest elettorali. Louis Grech qal dan meta kien qiegħed jitkellem fit-tmiem it-tieni sessjoni plenarja tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Però punt ieħor li aħna tatna kredibilità kien it-twettiq tal-manifest elettorali. In-nies kellhom fiduċja għax qed jemnu qed jaraw li aħna dak li għadna li ħanamlu, dak li għadna li ħanwettqu qed inwettquh bil-fatti. U fil-fatt ta' min isemmi hawnhekk li finqas minn sentej fil-fatt f'sena u 10 xhur il-partit fil-gvern innexxielu jagħmel xogħol fuq aktar minn 50% tal-meżuri li qal li għandu fil-programm elettorali. Id-deputat Prim-Ministru żied jgħid li l-Partit Laburista huwa kredibli wkoll grazzi għal wieħed mill-aqwa budgets li kellu pajjiżna. Fakkar kif l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qalet li qed jixellu l-bozzo tħomor, iżda dan ma kienx il-każ għax l-ekonomija ta' pajjiżna ħarġet bħala waħda b'saħħitha u stabbli. Tkellem ukoll dwar kif id-diversi miżuri favur il-familja jġibu fix-xejn il-kumment li dan il-gvern seta' tilef ir-ruħ soċjali. Aħna tlifna r-ruħ soċjali meta żidna ċ-child care centers b'xejn, meta żidna l-benefiċċji tal-maternità, meta żidna l-lif għall-adozzjoni, meta żidna l-istipendji, meta żidna l-pensjonijiet, meta żidna l-benefiċċju lill-persuni b'diżabilità inkluż 10 djar ġodda. Tlimfna r-ruħ soċjali meta naqqasna l-preġudizzju u diskriminazzjoni. Id-deputat Prim-Ministru kompla jitkellem dwar kif dan il-gvern huwa impenjat li kompli jbiddel il-pajjiż. Naċert li l-avversarji tagħna jaħsbu jew aħjar ngħid jixtiequ li l-enerġija u l-momentum tal-gvern ibatti u jmajna. Imma min qed jaħseb li ħajqtawna nifisna, ħajqtaw nifes il-gvern, jew ħajqtaw in-nifs ta' Joseph Muscat ħajkollhom żball kbir.